Mikiel tfisser minu bħal Alla. Gabriel ismu ifisser Alla huwa qawwi. U Rafael ismu jfisser Alla ifejjaq. Daw l-arkanġli jissemmew skont il-missjoni li tom Alla fl-istorja tal-poplu ta' Alla kemm ludi kif ukoll il-poplu ta' Alla il-familja ta' Ġesu. U Mikiel huwa dak li jiddefendi u jitqabad biex jiddefendi il-primat ta' Alla, minu bħal Alla. Hija kelma li għandna bżonn niftakruha u li Mikiel ifakkara dejjem lix-xitan u lill-anġli ħżina tiegħu. Gabriel intbagħat minn Alla diversi drabi biex ikun dak li wassal l-aħbar, ġeneralment aħbar it-tajba. Insibuh fil-ktieb ta' Daniel imma wkoll fil-ktieb tal-Vanġelu ta' San Luqa meta darbtejn iħabbar l-ewwel lil Zakkarija missier Ġwanni li kien se jitwildillu tifel u anke lil Marija, il-mama ta' Ġesu, għal-anġlu tal-Annunzjazzjoni. Rafael insibuh fil-ktieb ta' Tobija u fil-ktieb ta' Tobit u dak li wassal lil Tobija t-tifel ta' Tobit biex jiltaqa' mal-arusa tiegħu Sara u l-anġlu jgħid li żagħżugħ jaqbad ħuta u bil-ġewwieni tagħha it-tifel ikun jista' jfejjaq lil missieru li kien ama. Għalhekk Rafael li ismu jfisser Alla jfejjaq huwa wkoll patrun tal-farmaċisti.